Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Mid-2013 law. Rajt ħafna affarijiet sbieħ u rajt ħafna liġijiet sbieħ li saru. Il-ħajja ta' nisa li jkunu għaddejjin bħali infatħet ħafna. Nemmen li mill-vot 16 strument li l-żazax tagħhom il-vuċi tagħhom mhux biss li tgħidu li tista' timplementaħ. Naħseb li l-fatt li tnejn li aħna studenti kif ukoll naħdmu u għandna din il-faċilità illi nibdew insibu naħsbu għall-post hija xi ħaġa tajba ħafna. L-work benefits sibtu tajjeb ħafna, single mother u waħdek naraħħa naqra jibsa kont qabel. Nista' noħroġ, nista' ngħin in-neputi tiegħi. Dik ġuri kemm il-pensjonanti qegħdin jgħixu ħajja aħjar. Having a very supportive family was the main factor that helped me in reaching my aims together with all the support received from various therapists and organizations. Persuna li kollha bżonn l-IVF. Fej qabel ma konniex naraw daw l-affarijiet għax konna mċaħdin minnhom. Imillum il-ġurnata m'għaddix imċaħdin, illum il-ġurnata nistgħu nħarsu bl-inti pożittiva u ngħidu ara jista' jkolli familja. Illum tista' tagħmilha hawn Malta, m'għandix għalfejn issifer u laqqas għandha għalfejn tkun fuq kważi ġita kollha. Filli kont beża noħroġ hemm barra u ngħidilhom jien min jien jew jien xien jew noqgħod ninkwieta n-nies x'ħajaħsbu fuq jew hekk, imma llum il-ġurnata ikolli xi xewqa u forsi nixtieq nitkellem lil xi ħadd naf li mhux like he's going to put me aside. Id-deċiżjonijiet li qed jittieħdu llum huma deċiżjonijiet li ħajaffettwaw il-futur tiegħi, il-futur ta' żgħażagħ oħra. Illum qed ngħix ħajja sew.